Nselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Illejla ser naraw xi programmi li ser ikollna bejn it-8 u l-14 ta' Diċembru li ġej, fejn tista' tgħid li kuljum ser ikollna xi ħaġa lesta likom matul din il-ġimgħa. Illejla, ftit mumenti wara l-logħba Juventus kontra Napoli, għall-ħabta tal-11, Mark Xkembri ser jidħol jagħti r-reazzjoni tiegħu f'xandiera diretta għal dan il-konfront tal-ġimgħa fis-Serje A. Għada, is-Sibt, fl-istess ħin, ikun misti l-editur Antonello Abela biex jidħol jikkumenta ftit mumenti wara tmiem il-logħba li l-Inter ser jilagħbu f'darhom kontra l-Udinese ġewwa San Siro f'xandiera oħra li ser tkun diretta. Il-Ħadd fit-8:30 ikollna l-ewwel programm għal din il-ġimgħa mis-sensiela Mix Zone. Matul dan il-programm, Oliver Scicluna ser ikellimna fuq il-logħba bejn Manchester United u Bournemouth filwaqt li Kurt Xkembri ser janalizza l-konfront importanti li Arsenal ser ikunu lagħbu għand Aston Villa. Joseph Magri għalaq il-programm bir-reazzjoni tiegħu għall-logħba Atalanta kontra Milan. It-tnejn fid-9:15 Mix Zone jirritorna f'xandiera diretta bir-reazzjonijiet tal-konfronti Crystal Palace kontra Liverpool ma' Julian Grishti u Roma kontra Fiorentina ma' Karl Parnis. Nofs il-ġimgħa jirritornaw it-tazzi Ewropea l-aħħarat tal-ewwel fażi tal-gruppi. It-3-12 ta' Deċembru għall-ħabta tal-11:15. L-editur Antonello Abela u Brady Buġejja jidħlu biex jgħaddu l-kummenti tagħhom għall-logħbiet Inter kontra Real Sociedad u Manchester United kontra Bayern Munich rispettivament. L-erba' 13 ta' Diċembru fit-8 Kurt Xkembri jtina l-kummenti tiegħu għall-logħba PSV Eindhoven kontra Arsenal. Finalment il-ħamis 14 ta' Diċembru fid-9 jkollna l-programm li jmiss mis-sensiela Mix Zone. Matul dan il-programm ikollna l-ewwel il-kummenti tal-logħbiet Union Saint-Gilloise kontra Liverpool FC ma' Julian Grishti u Roma kontra Sheriff ma' Karl Parnis mill-UEFA Europa League. Jalaq il-programm Joseph Magri bir-reazzjoni għall-logħba Newcastle United kontra Milan mill-UEFA Champions League. Fakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser issibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlif nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nsellmilkom.